Il-laqa politika tal-Partit Nazzjonalista tal-ħadd filgħodu saret fil-Qrendi, lokalità li tagħmel parti mid-distrett illi minnu kien elett id-deputat Franco De Bono. 4 persuni magħżula staqsew mistoqsijiet lill-Prim Ministru li kemm il-darba ftaħar li taħt gvernijiet nazzjonalisti is-servizz tas-saħħa f'pajjiżna mar il quddiem. Malta uried li bi gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista il-qasam tas-saħħa jikber u jimxi l-qudiem. Bil-mod għandna kullana ta' perli sbieħ u di perla oħra mal-kullana. Il-Prim Ministru iżda ma qal xejn la dwar il-waiting list fl-Isptar Mater Dei u lanqas dwar il-problema ta' eluf ta' pazjenti li tħallew għal sigħat sħaħ jistennew fuq sodda fil-kurutur tal-Isptar Mater Dei sakemm instabitilhom sodda f'xi sala. Dwar l-aħħar budget ta' din il-leġislatura li l-Gvern ser iressaq nhar l-Erbgħa, Lorenz Gonzi qal li dan mhuwiex ser ikun iddominat mill-fatt li qegħdin lejliet l-elezzjoni ġenerali. Dan mhux budget li nfassal għal ftit ġimgħat, għal ftit xhur għall elezzjoni ġenerali, aħna qatt ma ħdimna hekk u qatt maħna sa naħdmu hekk. Ftit ħin wara iżda l-Prim Ministru qal li mill-ġimgħa d-dieħla, il-ġimgħa tal-budget, mediċina partikolari tad-demenzja ser tibda titqassam xejn. Dan għaliex fi kliemu din il-mediċina li kienet imwiegħda iktar minn sena ilu issa waslet. Lorenz Gonzi naqas milli jikkummenta dwar il-fatt li Franco De Bono qiegħed jgħid li lest jivvota kontra l-budget. Fil-Qrendi l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-immigrazzjoni irregolari. L-Ewropa gawdiet mill-pożizzjonijiet li ħadna fuq l-immigrazzjoni. Mill-2004 sal-lum waslu f'pajjiżna aktar minn 14,000 immigranti regolari li minnhom 600 biss kienu rilokati f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea.